nistaqsi ta' Jazz Moment. Tħabbru d-dati ta' 7 edizzjoni ta' mużika li ser titella bejn 11 u 13 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Fl-istess waqt infetħu uffiċjalment l-applikazzjoni tal-festival li stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-aktar appuntamenti kulturali mistennija mill-pubbliku Malti. Waqt iċ-ċerimonja nataw it-trofej li rebbieħa tas-sitt edizzjoni, il-kanzunetta Nistaqsi interpretata minn Jasmine Abela rebħet l-ewwel post. Waqt li niftakarna ta' Daniel Kauki u Intu Jien ta' Gavin Paul ikklassifikaw fit-tieni u tielet post rispettivament. Dawk li klassifikaw fl-ewwel 3 postijiet ingħataw 20,000, 10,000 u 5,000 euro rispettivament. Id-direttur artistiku l-maestro Paolo Abela għalli minkejja il-bidu ma kienx faċli. Is-suċċess tal-festival huwa evidenti bil-lirika u l-kompożizzjonijiet isiru part importanti mir-ruħu l-kultura tal-ġens Malti. L-kompożituri għalkemm aħna pajjiż żgħir dejjem jiżdiedu dawk li ma kinux jemnu festivals qabel, pereżempju. Issa bdew jiġu wkoll għandna bands, għandna rappers. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, għalli mużika rnexxielu jwettaq il-ħolma li joħloq festival ta' livell għoli. Festival li jagħti spazju lil sin u l-kultura Maltija. Dal-aħħar 6 snin tal-festival u issa qed inħarsu wkoll lejn is-7 edizzjoni s-sena d-dieħla, naħseb illi ilħaqna dak l-iskop għaliex il-kanzunetta Maltija tpoġġiet fuq stage, fuq palk, konna noħolmu festivals barranin li konna fuq television, konna zaru dak li jkun li meta semmorru f'dak il-livelli. Il-ċermen tal-Bord ta' Mużika Rejbu ġejja ħabbar li l-applikazzjonijiet huma miftuħa u appella l-kompożituri, l-awturi u l-kantanti biex ma jibżawx ikunu kreattivi. Nixtieq li l-kompożituri u l-kantanti u l-awturi Maltin ikunu parti minn din l-istorja ta' mużika. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Ron Zara għal il-festival illum huwa sinonimu ma' produzzjoni ta' livell internazzjonali. Il-legat kbir li jetaħalli mużika jistgħu jiġduh dan il-Maltin u l-Awċin l-okkażjonijiet li l-mużika tibqa' tindaq u din hija xi ħaġa partikolari li gawdi minnha mużika. Il-Ministru għall-Arti, il-Kultura l-Wirt Nazzjonali Malcolm Pola Ġuskanja għal il-Gvern se jkompli jinvesti f'inizjattivi li jsaħħu l-kultura u li joħolqu opportunitajiet ġodda l-artisti Maltin. L-applikazzjonijiet għall-edizzjoni tal-2027 jistgħu jinbagħtu online sa' 26 ta' Settembru jew personalment fl-uffiċini ta' Festivals Malta bejn l-24 u l-25 ta' Settembru.